Fix-xogħol inkattru l-ġid. Din kienet it-tema tal-festa ta' Jum il-Ħaddiem organizzata mill-Partit Laburista fl-ewwel ta' Mejju. Festa karatterizzata minn attivitajiet differenti għal kull età f'postijiet differenti fil-Belt Valletta. Fosthom żona apposta tfal, stands ta' frott tartna, teatru ta' triq, stands ta' informazzjoni dwar il-ħidma tal-kunsilli lokali u palk għall-bands. Bħala parti mit-tema kun attiv u b'saħħtek ħa taħdem u tgħix aħjar mal-eżistijak, kienu ħafna li pparteċipaw mar-ritmu taż-Zumba organizzata apposta. Fit-tarf ta' Pjazza San George kienet organizzata diskussjoni fejn il-unions ewlenin f'pajjiżna waqt oħra iddiskutew il-proposti tal-Partit Laburista l-qasam tax-xogħol u l-edukazzjoni. Ipparteċipaw f'din id-diskussjoni d-deputat mexxej Laburista Tony Abela, is-Segretarju Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Bela, il-General Workers Union, il-Fondazzjoni tar-Riżorsi Umani u l-UHM. Ipparteċipaw ukoll l-MUMN, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Forum Unions Maltin u l-Konfederazzjoni tal-Għaqdiet tan-Nisa. Fl-isfond tal-marċi mill-banda tal-Partit Laburista, għal-ħabta tal-4:30 tad-bidu għal-mixja ta' Jum il-Ħaddiem tul triq ir-Repubblika. One News tkellem ma' diversi ħaddiema dwar l-isfidi li jiltaqgħu magħhom. Però malgrado dan kollu fimni, tirrikjedi ħafna iktar, speċjalment il-familja, tirrikjedi ħafna iktar biex tkampa, biex tlaħħaq ma' dak li kont tagħmel sa ftit ta' żmien ilu. Loli tal-ħajja. Taħdem kemm taħdem dejjem għajxejn rani jena taqbad il-paga u tspiċċalek f'ġimgħa. L-huma mill-pagi l-ikbar sfida li qed ikollna u l-kompetizzjoni ta' xogħlijiet u għax ma tantx hawn fejn taħdem. Il-paga nġebduha kemm nifilħu, nippruvaw noqogħdu kif imni attenti iktar għax diffiċli ħajja ħafna saret. Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma li qed jolew kull minuta l-gass, dawn l-ispejjeż kollha l-familja kollha tgħaddi minnhom kuljum u għada pita għada ma tafx se jiġri tal-lum tafu għada ma tafx se jiġri.